wassal bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Game Breaker u Your Beauty Essence. Antonello Bella jselmilkom jagħtikom merħba l-40 programm sensiela botta u risposta t-tieni wieħed għal dan istaġun fejn il-lejla ħankunu qegħdin niddiskutu s-serje Taljana li se tibda fit-tmiem il-ġimgħa li ġej. Kif qed naraw miegħi fuq il-panel bħas-soltu għandna lill-mistieden residenti Roberto De Brincat illi llum jidher li għandu xi naqra intop iżgħar. Roberto qed tismana? Iva, Antonello, nsellem lilek, nsellem il-mistidna li għanna u l-daw kollha li seguna. Sfortunatament jidher li għandi xi problema fil-kamera u ma nistax insib kaptu kif ħansolvi il-problema, niskuża ruħi. Il-mod imma irranġajna u kollox tellejna r-ritrat tiegħek għalmenu tkun magħna fl-ispirtu. Qegħdin taraw illum però għandna żewġ mistednin oħra fuq il-panel tagħna li huma Karl Garja, l-President tal-Nazzi Supporters ta' Malta u lil Chris Lima, partitarju ta' Inter, illi ringrazzja tal-li l-lejla u nagħmlu jingħaqdu magħna. Nfakkar il-kull min jixtieq jintervjeni matul dan il-programm li qed naraw fil interventi wkoll illi jistgħu jagħmlu dan billi jħadlu l-kummenti u d-domandi li għandhom għall-mistednin tagħna fuq sezzjoni li għandna miftuħa apposta għalikom. Nibdew għal dastant minnu fih bl-ewwel parti tal-programm fejn wara l-istakketta introduzzjoni naraw naqra Roberto De Brincat x'għandu xejdilna biex ikun jista' jiftaħ ukoll il-programm tal-lejla. Kampjonat tas-Serje A li nistenna li jkun wieħed bilanċjat, però l-ikbar ħsieb tiegħi huwa il-livell li waqa' fih il-kampjonat Taljan. Daw kollha li segwu l-futbol fl-Italja kienu jafu li fis-snin li moddija il-kampjonat Taljan kien meqjus bħala l-iktar wieħed attrajenti u affaxxinanti madwar id-dinja fejn l-aqwa plejers kienu jmorru jilagħbu hemmhekk. Illum il-ġurnata il-futbol Taljan sar qisu kampjonat ta' tieni livell. Biżżejjed wieħed jara l-andament fis-suq tat trasferimenti u d-diffikultà li sabu ruħhom fihom il-klabs biex ovvjament jakkwistaw ċertu plejers ta' livell meta kkumparat mal-Premier League Ingliż u mal-Kampjonat Ġermaniż. Għaldaqstant naħseb illum tajjeb niffukaw ftit fuq x'wassal u x'qed nistennew mill-Kampjonat Taljan u mill-livell li ħanaraw fih. Ovvjament wieħed jista' jgħid ukoll li s-season li għadda tim Taljan wasal final fiċ-Champions League għalkemm forsi l-livell mhuwiex daqstant għoli u dak huwa fatt. Però jiena nħoss weġa bħala bniedem li nsegwi l-futbol Taljan u nara d-diffikultà kbira li għandhom il-klabs Taljani biex jakkwistaw plejers ta' livell u jonfqu ċertu ammont ta' flus meta kkumparat ma' ligs oħra. Naħseb hawnhekk tajjeb għandna supporter ta' Inter u supporter ta' Lazio li forsi anke jistgħu jtuna l-opinjoni tagħhom dwar dan ħsieb u anke nistennew dak kollha segwuna x'jaħsbu dwar dan il-fatt. Mela, ħalli nieħdu grazzi lil Roberto ta' din l-introduzzjoni, ħalli niftħu naqra l-programma daqstant billi appuntu nitkellmu fuq dak illi għadu kemm kitbilna ukoll anzi għalilna fuq Roberto. Il-fatt illi il-livell fil-kampjonat Taljan niżel f'dawn l-aħħar snin u ma ħafna dawk illi segwaċ tas-serje li qed jilmentaw fuq hekk. Kemm taħsbu li dis-sitwazzjoni tista' tgħin biex ikollna dwieda l-iskudetto żjed miftuħa? Ma nafx min jixtieq jibda minnkom. Nista' nibda jien Antonello bil-ewwel nett ngħid li naqbel 100% mal-special editorial li għadu kif ħareġ Roberto De Brincat fuq il-programm tal-lum. Dina il-livell tas-Serje A ma waqax lura din is-sena jew is-sena l-oħra, imma il-proċess ilu għaddej
Tajjeb, u fejn leagues oħrajn dew bil-mod il-mod jinvestu aktar, jagħmlu aktar riformi ġodda, tajjeb jespandu, tajjeb ibidlu l-filosofija anka tal-marketing tagħhom. Ma ninsewx, waħda mill-ikbar problemi li hemm l-Italja hija li apparti l-Juventus, l-ebda klabb ieħor nistgħu ngħidu m'għandu l-istadium tiegħu personali. Tajjeb tal-klabb. Allora dik hija problema enormi. Meta tara id-differenza fil-gate money li jdaħlu pereżempju timijiet Ingliżi, Spanjoli u Tedeski, minn fejn ħanibdew. Ġifieri dik waħda. Id-drittijiet tal-lob tat-television tara l-pakketti, l-packages li joffru lill-futbol Taljan huwa biss perċentwal żgħir meta mqabbel ma pereżempju dak li naraw fil-Premiership Ingliż. U nistgħu ngħidu mhux hekk biss, kważi kważi illum ngħid li second division Ingliża Championship tiġġenera ħafna aktar flus, tajjeb, u jintefqu ħafna aktar flus fis-suq ta' trasferimenti mill-Serje A innifisha. X'hemm bżonn isir? Jien naħseb hemm bżonn isir riforma totali, mhux tas-Serje A biss. Il-problemi qed narawhom fin-nazzjonal ukoll. Issa qabli nitkellmu aktar il qudiem bir-reżenja ta' Mancini u l-vojt li ħalla Mancini. All right, wieħed kapaċi jsemmi di bħalma semma Roberto, l-Inter talat final is-sena l-oħra. Allura l-futbol Taljan tajjeb daqshekk li ħajasal final, it's a one-off, fl-opinjoni tiegħi. All right, mhux ħanerġgħu narawha issa. It was a one-off, l-Inter kienu tajbin ħafna. Ma rridux nisew ħaġa, Karin. Mhux talli kien hemm tim fil-finali ta' Champions League, kien hemm tim ieħor wasal semifinali, tnejn oħra li waslu mal-aħħar erba' tal-Europa League, fosthom tim minnhom illi tela fil-finali u kellna l-Fiorentina li waslu Conference League. Iva, there again. Jiena mhux qed nara li dini ħatkun xi ħaġa li ħatkun repetuta fis-snin li ġejjin. Anke qed naraw din is-sena, meta tara s-suq ta' trasferimenti, l-investimenti li saru, pereżempju, illum jekk tara l-Premiership mhux it-top teams biss, wieħed kien jgħid qabel il-Liverpool, il-United, l-Arsenal, il-Chelsea u s-City. Illum tibda żid it-timijiet. Illum għandek Newcastle li bil-mod il-mod, infatti daħlu fiċ-Champions League dis-sena, qed jarmaw bil-kbir. Għandek Tottenham l-istess, Brighton, dawn kollha timijiet li naħseb kieku jikkompetu fl-opinjoni tiegħi fis-Serie A fejn it-tim favorit tiegħi, żgur li jiġu mal-ewwel postijiet. U l-oħrajn jinqalgħu l-isfel. Ivi dan huwa fattur. Billi inti orrajt, tis-sena kienet naħseb fl-Ewropa kienet sena tajba ħafna għall-futbol Taljan kif ħadd ħafna inti Antonello. Orrajt, ġifieri għax apparti li l-Inter telat final ta' Champions League. Tajjeb kellek semifinals ukoll kemm il-Milan u kemm in-Napoli fil-quarter finals, kellek ir-Roma li telat final fl-Europa League ukoll il-final tal-Fiorentina li mbagħad intilfet finalment mal-West Ham. Tajjeb kollha waslu sal-finali, finalment hemm tim Taljan li rebaħ tazza le. Mela problema hemm. Right? Ġifieri u hemm mhux problema waħda ma ħafna. Nerġa' ngħidlek, ma nagħmlux il-one-offs, it-Taljani bħala nazzjonal rebħu l-Euro 6 snin ilu mal-Ingilterra, taraw final u rebħuha ġew Wembley. Però dik kienet biss illużjoni għax meta tqis li għamlu żewġ World Cups in-nazzjonal Taljan li laqas biss kwalifikaw, allura tgħidlek li hemm problema. Hemm problema u problema kbira. Saħat tkellmu żjed tard però, il-kumenti tiegħek fuq is-sitwazzjoni kif Filippi illi għandna wkoll fil-kampjonat Taljan. Chris, Għajli, il-kumenti Jiena- tiegħek. brej naqbel u bej ma naqbilx. U ħanajt għalfej. Għax inti tistudja naqra n-numri. Mela, għawek kulħadd jaqbel li l-Ingilterra mhux lik għalih, pjaniet għalih. Jiġifieri, meta inti tħares li t-timijiet kollha Ingliżi bl-inkam kbir li għandhom, kif qal sieħbi Kall, meta inti tara tim li għadu neopromos, qed ikollu budget ikbar minn ħafna timijiet Ewropej, mhux tal-Italja biss. Issa, meta toħroġ minn dak il-pjaneta,
Għada kif ħarġet tabella ta' kemm intnefqu flus. Mela sissa l-Ingilterra missejjer żball intnefqu 1.6 billion fi transfers. Wara jew minn mit-Taljani nefqu 600 miljun. Umbagħad dejjem tinżel. Jiġifieri għalkemm ma tngħidu l-Italjani u bodhom lura u spiċċuti u m'għadhomx il-blażona li kien qabel li naqblu. Però l-efer tagħhom qed jippruvaw jagħmluha. Issa hemm differenzi kbar. L-Ingliżi ma no problem jekk jiddeċiedu daw issa bħalna għadna kif rajna jien fl-opinjoni tiegħi għadna kif rajna transfer bħal ta' Caicedo ma nistax nifhem jiena il-prezzijiet minn fejn ġabuhom. Jiena lija ma hu l-ebda plejer li jiswa l fuq minn 100 miljun. Imma dak opinjoni tiegħi. Meta inti tara huma ma no problem issa mhux qed nitkellem fuq l-Arab, l-Arab ħaġa oħra. Meta tara inti il-flus li qed jonfqu ma bla doċċ, ma jfissirx għax imbagħad hemm it-timijiet l-oħra qegħdin jaħdmu bil-għaqal qed jagħmlu ħażin. Ħafna timijiet qed jippruvaw il-bilanċi tagħhom iqarbuhom fejn qed jiġu kollha self-sufficient. Issa self-sufficient waħedha tgħidlek jekk inti daħħalt 100 miljun, 100 miljun tista' toħroġ. Sente oħra r-regoli tal-FIFA ħajnbidlu. Illum il-ġurnata jekk tiddaħħal 100 miljun tonfoq 100 miljun. Il-4 ijiem oħra jekk iddaħħal 100 miljun, 80 miljun tista' tonfoq. Jiġifieri jiena naħseb ħafna mit-timiet il-kbar ġa qegħdin jippreparaw ruhom għal dik il-bidla li se tagħmilhom il-UEFA. Għax faċli noqogħdu ngħidu isma'. Chris, ħan ikkummenta xi ħaġa ma jimpurtax. Mela le? Naqbel ma li qed tgħid, però ejja nkunu realistiċi. Il-futbol Taljan mhux fuq livell ta' klabs biss mal-lura. Mal-lura il-nazzjonali tieni ċans. Mal-lura anka bħala żvilupp ta' players. Illum ma dekx tara players bħal Totti, bħal Del Piero. Semmi li inti fejn għadek tarhom dak tip ta' players. Laqas il-Brażil. Le, żomm waħda. Aħna tinsaqet inqablu mal-Ingilterra. All right. L-Ingilterra apparti li tilfu l-final mat-Taljani, right, għamlu pjan tul is-snin li daw żviluppaw tim nazzjonali b'saħħtu. L-Under 21 b'saħħtu, l-Under 20 b'saħħtu, l-Under 19 b'saħħithom. Jekk tara t-Taljani, all right, forsi waslu final insejt f'liema kategorija. Skużani ta' Roberto, ma naqbilx miegħek, ħa ngħidlek għalfejn ma naqbilx. Jiena ħankun straight and forward. Jiena nemmen li kulħadd ikollu l-era tiegħu. Il-Ġermanja għamlu ħabta kważi kull 4 snin final tal-World Cup, naqblu jew le? Dik veru, però jien li itellaw talenti bla doċ, allura l-lum ġaralhom il-Ġermanja għaliex m'għandhomx talenti u kważi qaset jgħidulhom fin-nazzjonali. Chris, ħanejlek naqblu, però ħanejlek dik ukoll. Milux kien hemm kumment ta' Marco Amelia, ex-goaler tal-Milan, tan-Nazzjonali. U da semma il-mod ħażin ta' kif qed jiżviluppa l-futbol Taljan mill-grassroots. U dik xi ħaġa ħażin hemm għax Mancini għadu kif qal li meta tħabbru l-kollaboraturi tiegħu issa ma qalix hu issa imma kulħadd jaf li l-kollaboraturi tiegħu qabdu u għamluhom ħatruhom il-fiġiċi minn għallilu saqsijawh u bekk ir-reżenja. Jiġifieri inti ma jistax ikollok inti taħtar il-kollaboraturi tal-coach nazzjonali mingħajr ma tikkonsulta mal-coach nazzjonali. Jiġifieri qed naqblu li hemm xi ħaġa ħażina, ovvja. Jiena ħanajdlek, issa ovvjament bħalma kulħadd jaf jiena nżomm mal-Juventus, ġifieri però qed nipprova nkun diskrit u nitkellem mod ġenerali. Però nemmen li waħda mill-ikbar problemi li hemm fil-futbol Taljan hija l-politika li taffettwa t-tmexxija tal-futbol Taljan. Il-burokrazija illi Jiena Antonello, mhux biex. Sekond, Roberto, muħassemmi xejn, l-Inter u Milan ilhom jiġġieldu għall-ground nofs is-snin 2000. Ma ħanajlek Antonello, il-Juventus għandhom il-ground. U semmili li kemm għandhom players Taljani. Semmili. Allura din hija problema in ġenerali tat-Taljani kollha. Jiena nerġa' ngħidilkom il-futbol jaħdem ħafna. Chris, ħanajdlek. Per eżempju, Karl semma l-akkwista Rovella li għamlu Lazio minn Juventus, li għalija il-Juventus hemmhekk għamlu ġennata.
Alright? Però waħda mill-problemi li hemm fil-futbol Taljan, forsi jaqta' ftit timijiet u forsi hawnhekk l-Inter jaċċellaw, hija li klabs bħal Juventus, plejer Taljan żgħir tajta żgħira ma jtuħx ċans. Jibatuh b'self, alright, għal sena sentej, Italjani kollha jagħmluha ta' għal sena sentej, u mbagħad dal-plejer jispiċċa jinbih. Rovella kien meqjus bħala l-midfielder tal-futur. Alright, spiċċa emarġinat mill-proġett tal-Allegri, sfortunatament. U dawn huma affarijiet li qed jaffettwaw il-futbol in ġenerali. Jien ħanidilkom oħra, ħanidilkom oħra. Le, ma ħafna timijiet jagħmluha, jien ħansemmilek plejer wieħed li ma tantx iħobbuh l-Interisti, Bonucci mhix mingħand l-Inter ħareġ. X'ġara Bonucci? Asqat ma tawdejha bl-Inter. Dak fatt, imma ħanajdlek oħra. Issa ħanitkellem, jien qed ngħidlek biex ngħid minn fejn ġejja l-problema tal-futbol Taljan. Alright? U mhux biex naqla polemika. Le, mhux kwestjoni polemika. Mindu ħareġ Calciopoli, il-futbol Taljan ħadaqqa kbira l-isfel. Kemm bħala reputazzjoni, kemm bħala image, bħala kollox. Issa ovvjament li kienu affettwati kienu l-Juventus dak iż-żmien. Alright, għamlu ftit ta' żmien l-Inter ħadu trebil u kien qisu għadu tal-livell oli, però f'daqqa waħda il-graf dit niżla l-isfel. Issa, inti semmejt kemm tnefqu flus il-klabs Ingliżi u l-klabs Taljani. Però aktar l-klabs Taljani, nazzarda ngħid 75% ta' transfers li għamlu kollha b'self. Alright, b'option to buy, u kollha b'self. Il-klabs Ingliżi kollha jaqbdu jħallsu somon kbar u plejer imur b'mod permanenti. Issa fiha tajjeb u fiha l-ħażin. Aħna li l-Ingilterra hija pjanet għaliha. Is-senti mbagħad. Però ma kien iċċekk. Kulħadd jaf x'introjti għandhom inutli. Naf, però ma kien iċċekk. Jiena lek qed ngħid. Ma qaltx ma kien iċċekk. Daw l-Ingliżi kienu ġew skwalifikati mill-Ewropa u flok mar lura l-futbol Ingliż iddeċidew li xamru l-kmiem. Sawa, u l-lum qed jieħdu dew jiżiraw dikinhar u l-lum qed jaħsdu l-frott ta' dikinhar. It-Taljani sfortunatament għamlu l-World Cup tan-90 u għadhom qed jistrieħu fuq l-infrastruttura ta' dikinhar. Ma qabdux it-Taljani, isma' aħna issa żmien u għadda in-1990, ejja ħanxamru l-kmiem u nerġgħu nibdew. Le, it-Taljani wafqu. Però ħansemmi fattur ieħor, Roberto. Bil-qosor semmu reklami. Ma nafx taqblu x'miegħi. Jiena nara li l-Italja plejer iswa jiżbalja l-ewwel logħba Madonna daqshekk waqt id-dinja. Jiena ninnota. U anke t-timiet il-kbar, Kristu Roberto. Is-City pereżempju rajna l-biraħ il-final qed jagħtu ċans il dak il-plejer żgħir tal-Under 21 Cole Palmer. L-iskurja l-gol tal-gol. Iva, imma dal-final. Dik hija l-problema. Meta inti bħal Juventus, bħal Inter, bħal Milan, kif jiġu ifallulek l-ewwel logħba, daqshekk. Jinsaw kollu. Problema enormi. Ħanejd dal-punt qabel imorru għal-reklami. Rajt, semmejtu s-City. Issa il-ġimgħa l-oħra kummentajt l-istrateġija fit-transfer tas-City li plejer jixtruh ta' 21-22 kif jalaq 30 iħalluh jitlaq free transfer. L-Italja bil-kontra, l-Italja saret qisha retiring home. Plejer li spiċċa fl-aħħar tal-karriera fejn imur jilgħab. L-Italja, hu minn Di Marija pereżempju l-istaġun li għadda. U kien hemm bosta plejers oħra hekk. Jiġifieri l-Italja minn lig fej jattira l-aqwa players fl-aqwa tal-karriera tagħhom, spiċċa jattira players ta' isem li jkunu għamlu l-aħjar tal-karriera waslu fl-aħħar u jmorru hemmhekk. Roberto, dak kien jiġri jekk meta kienu morru Vialli, Di Matteo. Ukoll, iva, vera, qed tiġri issa bil-kontra. Sewwa tgħidu. Iva, ma nerġa' ngħidilkom, kulħadd blera tiegħu. Le fażi wkoll, imma hemm bżonn li ssir xi imma l-ikbar problema li hemm. Restructuring kbira. Jiena l-ikbar problema li hemm l-Italjani mhux qed ixamru il-kmiem u qed nibdew mela. Jiena bir-rispett kollu ma rridx noħloq polemika għaliex is-sindku ta' Torin tagħkom l-art għal 99 sena lilkom biex tibnu il-ground u aħna Milan ħansemmi fuqna Milan. Għaliex is-sindku lilna ma jrid itien nara. Aħna l-istess. Mela, ser nkollu waqaf id-diskussjoni għal ftit għaliex irridu marru għal ta' reklami, għaliex id-dibattitu mhux biss se jkompli
Iżda wkoll għandna diversi messaġġi x'naqraw ta' semmija u segwaċ tagħna. Daqstant ibqgħu magħna li x'dalwaqt nerġgħu niġu lura. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser jkun qed jorganizza sejl fejn matulu inti tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-bejħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll il-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbut li għandna ġewwa Birkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida qed noffru, inti taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja mintu fil-futur b'skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Merba l-lum għat parti tal-program botta u risposta fejn il-lum għet niddiskutu il-kampjonat Taljan u s-situazzjoni attwali madwar il-futbol Taljan, diversi messaġġi illi waslunna se naqralkom bis l-aħjar għax hemm numja. Illum qed noħdu pjaċir qed naraw ħafna messaġġi. Josef Camilleri, imbilli għandhom ground star bajner fil-Juventus u ma jistgħu jorganizzaw xejn fih. Jiswa. Edin Vella kontra Albina nemmen il-kampjonat Taljan ġi jew stepping stone jew retirement home. Il-lig jista' jkun kompetittiv u ġildu bejnietna ma jqabbilna ma' klabs ta' pajjiżi oħra imbaħ jaqsew. Anke jekk l-Inter kontra il-Manchester City ħalf tal-akbar nies u brata mollija, id-differenza bejn il-lig tagħna u l-lig Ingliż hija kbira wisq. Għandna l-kwistjoni tal-grounds li hija redikola, TV rights fażulli u hemm qas talent li qed jitleb għan-nazzjonal ukoll. Għanna bżon rivem qawwija. Għala nattat maqduħna roħna l-Italjan. Omar de Brinkat, Italja pajis falut kif tridhom jiġu jinvestu hemm. U John UK min huma l-owners tal-klabs il-kbar żgur mhumiex Ingliżi. Paul Buttigieg, Grande Carlo Odenoj, Kit Kalleja Falzon, l-ebda plejer ma jiswa 100 miljun, mela kieku kemm jiswew ħanandum Dopper.
Domanda oħra minn Mark Xkembri fejn qed jistaqsi jekk jistax ikun li l-Juventus neħħew il-Rovella minħabba l-inġeri li kellu fit-tul mal-Monza. Chris Manton ħadd malkemm l-Italja tinħellis aktar minn pajjiżi oħra fuq transfer u plejer. Problema oħra l-Italja li neħtala tendenzi li tinqasam mal-Kunsil tar-Raħal ftit minn du ground tiegħu. U Andre Gauci, il-futbol taljan jirrifletti l-politika tal-istat, burokrazija estrema, FIGC fossil u antikwat ma jiftux għal-ħinijiet biex is-serja jkollha coverage mondjali u tassazzjoni estrema ta' svantaġġ kontra pajjiżi oħrajn. Plus l-Ingilterra tixu l-players bħal Chelsea u jisfredew il-kuntratt tal-players fuq 10 snin. L-Italja li twal kuntratt huwa massimu ta' 5 snin. Mela, Roberto wasal biex ħallina llum. Xammorru għarritka tijaw tal-punt tattiku fil-qosor, sa flattant Chris u Karl għarma għal-messagġi li rajt il-kon forsi tu rispondu xaħat minnu. Imma nissa immorru għal-punt tattiku ta' Roberto De Brincat. Hemm kurzita kbira dwar kif ħaj jilabu Napoli taħt it-tmexxija ta' Rudi Garcia. Nien nemmen li bħala stil tattiku ħajuża dak simili li kellu Spalletti, però ovvjament minn coach għal ieħor it-tim il-performances tiegħu kapaċi jvarjaw għax kull coach għandu l-filosofija u l-ideoloġija tiegħu. Naħseb li il-Milan din is-sena Pioli akkwista l-players li xtaq, anka grazzi għal-beħ ta' Tonali. Naħseb li il-Milan kapaċi jkunu tim organizzat, tim li ovvjament diffiċli biex telbu. Minnaħa tal-Inter għandi kurzita biex nara ovvjament in-nuqqas issa ta' Lukaku u ta' Dzeko kif ħajnħass għalkemm ħadu l-Arnautovic u l-Turam. Però ovvjament bħalma nafu plejer biex jistatilja f'tim ġdid jieħu ftit ta' żmien u dan kapaċi jkun effett determinanti fil-kampjonat in ġenerali. Minnaħa tal-Juventus personalment xejn ma jien konfidenti, qed nistenna li għalkemm forsi f'daw il-pre-season friendlies der atteġġament ftit differenti minn dak li konna mdorri jinbieħ meta naraw il-Juventus tal-Allegri, però nemmen in the long run il-Juventus ħerġaw jaqgħu sistema medjokri li jurew matul l-istaġun li għadda u hija sfortuna, nkun onest qed nitkellem kemm bħala parter tal-Juventus u kemm bħala ex-coach ġifieri in ġenerali. Naħseb ukoll interessanti għad tkun il-Lazio ta' Sarri kif qal tajjeb Karl. Għamlu akkwisti tajbin, akkwisti li jollu l-livell fit-tim, għandhom coach li fl-opinjoni tiegħi huwa coach intelligenti ħafna u naħseb li dis-sena Lazio kapaċi jollu l-livell tagħhom. Roma dejjem huma dak it-tim li jissemma ħafna fil-bidu, però ftit jasal sal-aħħar u forsi Mourinho hawnhekk irid juri l-abilità tiegħu anke bl-akkwisti li għamlu r-Roma, speċjalment matul din il-ġimgħa Paredes u Renato Sanchez li naħseb li huma pedin importanti f'nofs il-ground. U naraw jekk jirnexxilhomx jieħtlu mal-ewwel erba'. It-timiet l-oħra ovvjament jien nemmen li huma kważi kollha tal-istess livell għalkemm forsi hemm xi żewġ jew tliet timijiet li jistgħu jitqiesu bħala timijiet livell inferjuri mill-oħrajn fil-ġlieda li jkun hemm għar-relegazzjoni. Però all in all naħseb li bħala timijiet m'hemmx dak it-tim favorit, jien ma nemminx li Napoli u hawnhekk insellem il-kuġin tiegħi l-Omar De Brincat li ħallilna kumment ma nemminx li din is-sena ħajrġgħu jirrepetu s-suċċess li kellhom is-sena l-oħra. Ovvjament tilfu difensur importanti, l-difensur li akkwistaw għadu question mark, tilfu l-coach u jien nemmen li s-sena l-oħra għalkemm Napoli fuq il-karta ma kellhomx l-aqwa tim, però kellhom xi ħaġa like a kind of magic matul l-istaġun u meritatament rebħu l-kampjonat, però ma nemminx li ħajrġgħu jirrepetu s-suċċess li kellhom is-sena l-oħra. Jiġifieri jiena nemmen li ħajkun kampjonat bilanċjat ħafna, hemm 4-5 timijiet li jistgħu jirbħu l-kampjonat u ovvjament il-konsistenza u l-fortuna ħajkunu fatturi determinanti għal min ħajspiċċa rebbieħ
fl-aħħar tal-istaġun. Mela, grazzi Roberto ta' dana l-intervent tiegħek naf ukoll sfortunatament il-lejla se jerġa' jkollok ħallina kmieni biss nisperaw li mill-ġimgħa d-dieħla bil-bidla li ser nagħmlu fil-programm fuq il-ħin ħankellimkom iżjed tard fuqha tkun tista' tibqa' magħna għal-durazzjoni kollha tal-programm. Mela, sa dan it-tant ukoll sakemm Roberto jkun jista' jnissatilja bil-kwiet Krissu Karl. Qabel xejn, il-messaġġi illi daħlulna. Aħna bdejna bl-era qabel fejn kienu jmorru l-Amerika, u mbagħad daħlet iċ-Ċina. Kull 10 snin dejjem joħroġ dak il-pajjiż li jkun lest li jonfoq dal-flejjes u miljuni kbar. Daw is-Sawdi x'qegħdin jagħmlu? Qed jippruvaw jieħdu l-World Cup. Once li jkunu ħadu għal-World Cup u tgħaddi l-World Cup bħalma ġara bil-Qatar. Bil-Qatar minn Diċembru li għannallaw ma smajniex iktar bihom. Mhux għax għamlu xi affarijiet kbar, però il-preparation tagħhom kulħadd kien jaf x'kienet għall-World Cup il-Qatar. U jiena ngħidilkom lis-Sawdi l-istess ħaġa. Lis-Sawdi qed toqgħodu tinnutaw il-kuntratti li qed jagħtu għax qed jippruvaw jimmiraw għall-World Cup hekk missier żball 2030. Eżatt. Ma nafx ikkorreġuni. Ekku. Allura nerġa' ngħidilkom, jien ma jdejqunix. Daw kull 10 snin isu dejjem joħroġ pajjiż li jkun lest li jinvesti. Ibqgħu ċerti li għaddi żmien tal-Arabja Sawdita, wara l-Arabja Sawdita jerġa' joħroġ xi pajjiż ieħor. Però il-futbol, il-krema tal-futbol dejjem fl-Ewropa tibqa' minħabba iċ-Champions League. Fuq dan il-punt naqbel 100% ma' Chris. Tajjeb, jista' jkun li għandhom a couple of years, daqsxejn snin ikomplu jinvestu b'dal mod, ma ninsewx ukoll li il-fatt li qed jinvestu qed jgħaddu balla flus ukoll it-timijiet Ewropej biex jiġu fuq saqajhom. Qed jagħmlulna pjaċir ukoll biex inwieġeb daqsxejn mistoqsija waqgħu kumment wieħed li kien hemm li forsi Juventus ħelsu minn Rovella għax kellu inġeri fit-tul is-sena l-oħra. L-inġeri ma kien itfittu xejn. Jiena li inġeri fit-tul meta jitliflek 4-5 xhur minn kampjonat. Tajjeb, għax plejer da out of 34 lab 26 matches. Fimt, kellu inġeri, ma inġeri kulħadd ikollu l-emmulaw. Qed tifhem ma jfissirx għax kellu inġeri darba ta' ifisser li huwa inġeri prone. Qed tifhem prone to inġeri, ġifieri m'għandniex għalfejn noqogħdu naħsbu li Juventus, jiena naħseb Juventus kellhom problema u tidher ċara bħal klabs oħrajn li għandhom bżonn jibbilanċjaw il-kodba u qed jaraw kif jistgħu. Ma naħsibx li kwistjoni ta' kodba ta'. Jiena naħseb iktar kwistjoni li għandhom l-iskwadra twila. Jista' jkun ukoll u jista' jkun m'hemmx flus kbar involuti fin-nofs għalhekk qed ngħidlek mhix kwistjoni ta' kodba. Chris, jista' jkun ukoll li Rovella ma jidħolx fis-sistema tal-Allegri. Jiena ngħid Rovella huwa playmaker. Rovella huwa playmaker, eżatt il-playmaker stil kif iħobbu Sarri, tajjeb il-persuna li minnu isu direttur tal-orkestra, imexxi l-ballun u jdawru fejn jixtiequ, u naħseb dik mhix l-istil ta' roba tal-lejl. Ħaġa wkoll oħra. Taħseb li Brovella naxxilkom tinflessjaw mill-Milinkovic Savic? Mela, ħankun ċarfu għadi, Rovella mhuwiex sostitut ta' Milinkovic Savic. Dik l-ewwel waħda. Tajjeb, il-plejer li ħajuħu post. Right? Il-punt tal-ground li fih kien jilab Milinkovic Savic ħajkun Kamada il-Ġappuniż li ħadna ma' Eintracht Frankfurt. Huma żewġ stili ta' plejers totalment differenti. Għax Milinkovic Savic huwa plejer tekniku ħafna, fiżiku, all right. Għandu id-daqqa ta' ras l-speċjalità tiegħu, għandu l-assist l-speċjalità tiegħu li joħloq out of nothing dik l-okkażjoni tal-gow, u plejer li għamel ħafna gowiet ukoll u żgur li ħadd jinħass in-nuqqas tiegħu. Però having said that, forsi ftit jitkellmu u jgħidu dwarha. Milinkovic Savic mhux stil ta' plejer li joġob il-Sarri. Tajjeb, Sarri jħobb dak it-tip ta' plejer li il-box to box midfielders
tajjeb li jiġru ħafna, li jaqdu id-difiża mal-midfield mal-attakk. All right, ġifieri Milinkovic kellu problema kbira miskin li kellu jaddatta sa ċertu punt għas-sistema tal-logħob li jħobb jilgħab biha Sarri. Irridu ngħidu ħaġa ċaqa kif suppost għandi ngħidha, ħanajduha kif inhi. Milinkovic jieqpa lija plejer kbir. Plejer li ma nsax nifhem kif spiċċa is-Saudi Arabja, tajjeb ma ħadu ħadd. Tistax tifhem għala, mhux flus. Ovvjament, Mhix flus. flus, efem, anka l-Lazio marru minn fuq għax kull ma kien baqalu sena kontrattu daħlu 42 miljon tiegħu li issa tim ġiġu investiti u flus oħrajn f'ħafna plejers oħrajn. Jien jekk issaqsini x'taħseb ħajinħass Milinkovic jew le. Jien naħseb Lazio aktar milli huwa tim ta' individwalitajiet huwa tim. U taħt Sarri dik ħarġet b'mod iktar ċar naħseb. Mela, Antonello, għax waqqafni eżatt. Ma rridux ninsew li l-Juventus għal xejn jkollhom skwadra twila, daw ħajlabu darba fil-ġimgħa biss. Lik biss. Jiġifieri jien ma ħassitx bi kbira dat transfers tal-Lazio ta' Pellegrini u Rovella, għax dawx ma kienu se jilagħbu. Competition waħda. Ekku. Ġi Sarri għalihom li Pellegrini ġa kien magħhom. U Rovella naħseb li Sarri ġa kien jaf bih sintendi ma' Juventus. Allura u preferew il-Juventus daw aħjar milli jseħħu bil-qira imorru hemm. Chris, biex nżid fuq li qed tajt, tant huwa hekk li qabel ma beda l-calcio mercato, ġifieri f'Ġunju, il-Juventus kienu diġà qed jissemmew għall-inqas tru media u tru il-gurus tal-merkato tipo Di Marzio, tajjeb Romano u l-oħrajn. Li l-Juventus kienu qed jipproponu biex jieħdu lil Milinkovic, għax dejjem kien il-ħolma tal-Juventus, Milinkovic Savic, tajjeb bdew jipproponu propju li jtuna l-Pellegrini lil-Rovella biex u kongwalju ta' flus. Ovvjament dik il-ħaġa qatt ma seħħet, però biex ngħidlek li kienet ilha in the pipeline. Ma setawx jippareġġaw l-offerta tas-Saudi? Dik li gara? Daw żied kummentu, fil-fatt għandna kummenti ieħor minant isbatija fuq is-Saudi wkoll. Ruben, għonu fejn qed jgħidilna is-Saudi Arabja qed teqret il-futbol, jasbu li bil-flus jistgħu jagħmlu li jridu. L-eruq tal-futbol jibda bin-nurseries mhux billi tixtri l-istilel. Nammira l-players li rifjutaw il-flus tal-Arab u hawnhekk nibteli f'pasport. Fuq kumment li darba kien qal Arrigo Sacchi, l-ex coach ta' Milan, nazzjoni tal-Italja ta' 22. Il-problema tal-Italja hi illi minflok taħarsu lejn u jaraw xem fin-nursery jippreferu jixxu plejer barrani għax jiġihom bi ftit flus minflok jinvestu fit-Taljan u naħseb li dan huwa kumment ta' min jorbot fuqu għaliex ukoll u jirrifletti fuqu meta is-sitwazzjoni fejn feliċi tal-futbol Taljan. Mela minn hawn u ftit ieħor qed nistennew li jidħol mistieden. Ma għaliex qed nitkellmu u ngħidu għax it-Taljani l-iżżar ma jagħtux każhom. Jiena qed nikkwota xahar sakki wara l-elezzjoni. Sakki raġel ta' triq. Ejja, ma jien inħares li timiet il-kbar, Bayern Munich, Barcellona, Real Madrid, biex ma ngħidux l-Ingliżi biss, min jilagħbhom it-tfal? Irrisponduni, min jilagħbhom it-tfal? Iktar hemm ċans li jingħataw jiena. Ara l-Barcellona kemm tellat minn nursery Chris. U tellat Xavi, Iniesta mhux kollha minn nursery, Busquets mhux kollha minn nursery. Tella dak il-wieħed nej, imma warahom xtella Pedri u Gavi biss. U ma jtella. Jinħares lej kif qed tajt inti. Bayern Munich itella wkoll, Liverpool jagħtu ċans ukoll ħafna żgħażagħ tarum diħlin biċċalem. Jien nemmen ħaġa kal. Jekk it-tifel li jkun min ikun fin-nursery huwa tajjeb biżejjed jagħmilha ma' kull klabb. Issa da li mul lil klabb li se jkollu
plejer tajjeb ħafna li jista' jagħmilha mal-ewwel 11 tat-tim tiegħu u jneħħih lim. Allura jiena nibqa' ngħid li dawn ikunu talenti. Issa Di Marco, pereżempju, biex insemmi fuq l-Inter, qabel ma sab postu Di Marco bagħtuh b'sil. Issa reġgħu ġabuh u qed jilgħab. Qed tifhem jiġifieri meta inti ikollok ċertu plejer ta' ċertu livell, ħajjilgħab u ħajsib postu. Iva, tikun Allura jiena ngħid sinjal li ma jkunx hemm. ma ninsewx meta ngħidu livell, Chris naħseb Karl, qabel ma tkompli, qabel kemm ingħaqad ma' Mark Schlembri wkoll illi deħal ukoll għal-parti tal-programm. Mark, grazzi tal-li ħaltilna short notice u nsellem lilek. Il-lejla tajba għal kulħadd. Naflu kol kont li qed issegwi l-programm. Mela, ħanamlu ħaġa. Karl jala il-ħsib tiegħu. Mark, tista' forsi tagħdi l-ewwel impressjoni tħobb timur għattini blok ta' riklami. Le, biex nagħlaq u biex inkompli ma' dak li qed jgħid Chris. Meta tnejdu livell, għax aħna ħafna drabi naraw Serie A, Premiership Ingliż, ejja naraw anke id-divisions li hemm taħt. Iċ-Championship l-Ingilterra, pereżempju, tajb li huwa second division, il-livell huwa oli ferm, tantu hekk li meta għandek players tal-Premiership li jiġu mislufa letteralment fiċ-Championship, ħajġu lura aktar b'saħħithom u hemm hemm iktar ċans li jirnexxu fit-timijiet oriġinali tagħhom. Mentri, sfortunatament, milli nara jien, dawk il-players Taljani mis-Serje A li jiġu mislufa fis-Serje B u fis-Serje C, isu hemm baħar jaqsam kbir wisq fil-livell li inti għabbi tispiċċa fis-Serje B, tiġi mbagħad fis-Serje A u ma tagħmel xejn. Ġvidin wieħed naħseb jista' jidħol aktar fil-fond fuq wkoll. Opinjoni dejjem. Mela, Mark, l-ewwel kummenti tiegħek fuq din id-diskussjoni u kif ukoll fuq diversi messaġġi li qegħdin naraw. Ara, fuq id-diskussjoni tal-futbol Taljan in ġenerali, jiena nemmen illi da huwa żmien diffiċli. Imma iż-żmien irridu nsaqsu għax ħaneqgħu żerin għalfejn huwa żmien diffiċli. Huwa żmien diffiċli għax tiġa qala xi ħadd l-affarijiet mhumiex qegħdin jiġu ittekiljati mill-eruq. Il-futbol Taljan ilu sejjer lura mit-2006, mhux qed ngħidlek bħala Juventin, imma anke jekk tara l-prestazzjonijiet tan-nazzjonal. X'kienu? World Cup ta' 2010 minn għalija barra fil-gruppi, l-istess fil-14, 18 barra, laqqas fil-gruppi barra totalment, eliminati, ma kwalifikawx, l-istess fil-2022. L-infrastruttura semmewha. Melux rajt artiklu li għadhom iħallsu l-grounds tan-1990. Ġifieri dik il-World Cup tan-90 li jiena niftakar ftit żgħira minnha, flok switch ġid, kemm ma switch Aries. Niġu l-infrastruttura llum, kemm il-darba nitkellem miegħek, burokrazija sħiħa, ġifieri kemm l-Inter iffaċċjawha, ir-Roma jiffaċċjawha, u dan mhux qed nitkellmu timijiet tal-provinċja. Ġen nitkellmu. Nista' nsaqsik xi ħaġa. Għax din ismaħħa ħafna jien għax minn Calciopoli il-futbol Taljan mallura. Ġifieri intom qegħdin tgħidu li għax niżlet sena biss darba waħda biss il-Juventus fis-Serje B, il-futbol Taljan krolla. Le, mhux hekk qed ngħid jien, le mhux hekk qed ngħid. Għax Roberto għadu kif qal mid-2006 mallura wkoll il-futbol. In-nota naqra. Jien ma nfettifhi, ma bir-rispett kollu tgħidli għalfejn. Għax mid-2006 law, xorta qatt ma sar investiment ta' xejn. Ġifieri dik il-Juventus ma sarix Calciopoli, illum il-ġurnata llum xorta l-istess argumenti kien ħajkonna ta' sitwazzjoni qabel ma nafx minn minnkom qala illi għatem investiment, l-aħħar investiment li sar kien f'Italja 90 jidhirli li Chris. Biex jien għata, l-Italjani għadhom jistrieħu u għadhom sal-lum jistrieħu fuq l-infrastruttura tal-1990, tal-Italja 90. Issa, biex inkompli fuq li qed jgħid Chris, ara kemm Italjani u m'hemmx amministrazzjoni. Meta ġew mela applikaw għal Euro 2028 u l-applikazzjoni a favur l-Ingilterra u l-Irlanda. Sabiex minn għalihom ħarganizzaw waħedhom il-Euro 2032. Issa, ġew dita d-daħqa tgħidha, kienet baqa' Turkija bħala rivali tagħhom, biżgur it-Taljani ma jitilfuwiex għax
saħansitra it-Turkija bħala infrastruttura aħjar mill-Italja, huma qed jipproponu għax issa trid tiġi aċċettata minn għalija fil-ħarifa illi issir magħhom meta hemm xi 1500 km bogħod. Issa, mela, dan xi jfisser? Għax mhux għax ħassir mat-Turkija, se qed issir ma' min issir fil-vant tal-Ewropa, il-punti jeta, mela t-Taljani f'April li għadda telqu bil-premessa li ħajn jinnovaw għax grounds. Għamelhom 19 tal-Juventus, forsi ftit irqaqat hemm xaġa żejra. Issa x'għamlu? Peress ħaj minn 10 grounds diġà waqgħu 5, għax 5 ġo l-Italja u 5 ġo t-Turkija din jipproponu. Jiġifieri, u l-mistoqsija tiġi hawn. Dan saħansitra għandek il-Viċi President tal-UEFA li huwa l-President tal-Federazzjoni Taljana u hemm dal-biżaħseb u għara li kieku m'hemmx. Issa mhux qed nitkellem hekk għax naqsulna l-punti, qed nitkellem hekk Jiena ngħidlek dwar reklami ma. Jiġifieri, jiena dal-izzat li f'pajjiż dawk il-grounds, dawk ir-riżorsi fejn jidħol futbol li hemm l-Italja u mhux kapaċi jorganizza tournament waħdu. Ara, il-problema kemm hija da mill-eruq. Jiena nsegwi anka kategoriji minuri, forse ma nidħolx f'dettall, ġifieri għax m'għandix ħin, imma meta tara kaos kull sena fis-Serja B, ma taf min se jipparteċipa jew le. Koċ timijiet falluti fil-Lega Pro jew Serja C l-antika, u għar minn hekk, u mbagħad biex iddaħlu t-timijiet tal-Under 23, kif għandhom il-Juventus u f'seklu l-Atalanta l-ewwel darba dis-sena, ġo l-Italja jisom se jagħmlu xi ħaġa li ħadd u qatt m'għamilha. Issa, daw fihom il-vantaġġi tagħhom iktar minn żvantaġġi u speċjalment fid-dinja tal-futbol li qegħdin ngħixu tgħidli għalfejn. It-timijiet Taljani m'hemm ħadd minnhom li qed finanzjarjament wow. Issa, issa ħatejd naf li ħafna Juventini mhux ħajaqblu miegħi. Hemm ammont ta' players bħal huwa semmejtu ħafna lil Rovella fost oħrajn li qed jiġu mislufa jew jinbiju timijiet oħrajn. Issa nieħdu l-pożittiv minna l-biċċa. Għall-inqas jekk xejn qed iserfu ta' gwadan finanzjarju minn dak l-aspett għat-tim plus li qegħdin irawmuhom għax tru next gen next gen Under 23 fil-tielet kategorija Taljana fis-Serja C, anqas diġà bdew jitlu fid-dinja professjonistika tal-futbol. Issa, fl-antik, għax dak Karl semma punt tajjeb, kien hemm il-Juventus fl-80s li ma niftakarhomx kienu jgħidu le jieħdu plejer mis-Serja B minn dak it-tim li kollu Taljani ta' żmien Platini. Illum jekk fis-Serja B, il-min żammu, il-Faġġjoli. Biss. Ġifieri, hemm ħafna affarijiet u hemm xi ħaġa illi ma xed tattira qas investiment barrani, issa hekk ix burokrazija fil-futbol jekk hemmx issues ta' taxxa. Jistgħu jkunu ħafna fatturi. Ngħidu kif inhi l-istorja tal-Calciopoli m'għamlitx sens. Ġieħ il-futbol Taljan. Il-biċċa xogħol tal-Juventus kienet tkun medja fis-sens tal-plus valenza m'hemmx regoli u penalizzawhom tawhom il-punti reġgħu naqsuhom. Hemm wisq affarijiet illi Karnivalata sħiħa infatti, ekku. Bħala image ħajbati, ovvja. Eżempju ieħor, tgħid li meta ħadu lik ir-Roma, mela f'nofs staġun bidlu r-regoli. Mhux għax ħadd tilfu lik il-Juventus, għax il-Juventus qatt ma kienu qed jiġġieldu kemm ġew tieni qatt ma ġġieldu ma' Roma fl-2001, imma kif tbiddel regoli f'nofs staġun. Laqas f'turnament tal-amateurs. Mela, nifqu hemmhekk għat-tieni parti tal-programm, fit-tielet parti tal-programm għandna diversi topics li rridu nittakiljaw għal daqstant nitlob il-panel li ħajkun nittakiljaw fil-qosor u naqraw xi ftit messaġġi wkoll. Imma nissa 3 minuti ta' reklami u d-dibattitu jkompli eżattament wara dawn. Aw mara.
wisdom tal-fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' żburija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El Catalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El Catalan, ir-ristorant għalik. Fis importanti mingħand Game Breaker. Nhar is-sibt 17 ta' Awwissu, Game Breaker ser ikun qed jorganizza sejl fejn matulu inti se tkun tista' tieħu skont ta' xejn inqas minn 25% fuq il-kodba kollha li hemm mal-beħ, ċertu statwi u figuri kif ukoll u l-kollezzjoni kollha ta' Funko Pop li għandna bħalissa għad-dispożizzjoni tagħna fil-ħbub li għandna ġewwa Birkirkara. Barra minn hekk, bil-loyalty scheme il-ġdida li qed noffru, inti se taċċerta ruħek li dak li tonfoq illum se tigwadanja minnu fil-futur b'skonti sensazzjonali fuq il-prodotti kollha li Game Breaker joffri, prodotti ta' kwalità ta' divertiment garantit. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Mela, merħba lura t-tielet parti tal-programm Botta u Risposta, il-programm ta' diskussjoni li l-Kamra Sportiva jtella kull nhar ta' ħamis meta ma jkollniex it-tazzi fejn il-lejla qegħdin niddiskutu wkoll il-futbol Taljan flimkien mal-President tal-Lazio Supporters ta' Malta, Karl Gallia, l-isprima supporter ta' Inter u l-viċi editur tal-Kamra Sportiva, kif ukoll YouTuber ta' Juventus, Mark Xkerbejn, lejla wkoll qegħdin nagħmlu diskussjoni kemm xejn interessanti. Iżjed kummenti, qed nirċievu ħafna kummenti u qed nieħu pjaċir qed nara dal-kummenti, ovvjament komplu id-diskutu fuq dak kollu li qegħdin nitkellmu fuq matul il-programm tal-lejla. Kalea Falzon, Insigne u Bernardeschi diġà ddejqu fl-MLS. Kien hemm ħabta li bdew maċċina iżda il-flus hemmhekk nixfu. Wayne Koshkiri, tifel tal-livell jilgħab Balotelli, ovvjament qed taqra l-aħjar messaġġi. Fl-2009 kien ta' livell u Europa players kbar, hemm qabża kbira mill-primavera għas-Serje A. Chris Cilia, grounds tal-Italja huma ta' żmien id-dinosawri. U kumment oħra ta' George Wireb, il-futbol Taljan u l-bażit fuq il-Juventus, ikbissru Juventus ikollha kulħadd inkluż in-nazzjonal, anke bħala image ma jirrealizzawx li qed jisparaw b'saqajhom. Jiena fuq tal-kumment assaġġ ma naqbilx, Ġon għalkemm vera diversi timijiet Taljani kellhom bażi Juventina meta trionfaw ma ninsewx li kien hemm żmien fejn il-bażi tat-tim kienet il-Milan ukoll. U llum il-ġurnata l-bażi tat-tim hija l-Inter. Volveri iktar ngħid li l-futbol Taljan huwa bbażat fuq Juventus, Inter u Milan. Fil-qosor, Marco Chris, forsi tridu twiġbu xi il-messaġġ ta' Ġon. Minn daw il-tnejn. Waħda għadni kif qed taf titqabel imorna reklami. Meta semmejt l-Under 23, għax wejn għalem qabża kbira bejn il-primavera u l-kbar.
l-Under 23 bridge. It-tieni punt li qal fuq il-Juventus li l-nazzjonal jien sa naqbel miegħu biss ma mhux fuq il-nazzjonal ħanejt fejn anke tidħol udjenza televiżiva peress li ma tantx qegħdin jiġbdu nies. Eżempju season li ħajibda nhar is-Sibt li ħajsir u ħafna mill-lob tal-Juventus l-Inter u l-Milan ħajkun il-ħadd fin-nofsija. U raġuni hija li f'ħafna pajjiżi madwar id-dinja ikun ħin tajjeb għalihom għax jew ikun waslu biex joqdu u jkun għandhom kif iqumu ma jaħbadx mal-lejl tagħhom. Allura qed jaraw x'għamlu biex jixbdu iktar udjenza u għalfejn l-iktar li ħajna tawlob probabbilment huma l-Juventus għax m'għandhomx tazzi Ewropej. Għax l-Inter u l-Milan ma tantx għandhom fejn jillapazzaw f'ċertu ġimgħat. Chris, trismu tirrispondi? Jiena m'għandi xejn nirrispondi għax il-Juventini dejjem għandhom moħħhom li perseguitati jiena aħjar ma nirrispondix. Sewa wis. Mela ħalli morru għall-item li jmiss tal-program tagħna tal-lejla. Ir-riżenja sarjetta fil-bnazzi ta' Roberto Mancini ta' l-Italja. Il-ġemma smajna wkoll il-video eċċellenti li batilna Clayton żammet iċ-ċomba fuq da' suġġett. Biss nixtieq nisma' naqra mingħand il-panel fuq dina l-argument fuq ukoll issa il-way forward. Kaj, ħanibda bik. Mancini ex-player ta' Lazio. Mela, sew ta' Lazio, sew ta' Inter. Joj tozz. fuq Mancini jina li hija tim kif inhu Taljani once li inti m'għaddejx għal kompetizzjoni importanti bħalma hija l-World Cup għandek iż-żarma mal-ewwel. Tajjeb, ma nistax nifhem jiena. Kif dan tilef id-decider mal-Maċedonja qed ngħidu, ġifieri noqogħdu attenti, mhux mal-Portugal jew ma' Franza jew mal-Ingilterra. Tilef id-decider li għaddi issa kif ġiet il-logħba kulħadd joqgħod jgħid għax ġiet hekk u għax qabel fallew penalti mal-Iżvizzer. Mhux il-punt, tim bħalma huwa Taljani, jekk inti bħala kummissarju tekniku ma wassalx it-tim li għall-inqas jikkompeti f'dik il-kompetizzjoni kbira. Int fallejt. Mela minn hemm kellu jieqaf dik l-ewwel ħaġa. Issa waqaf issa. Ma nafux għalfejn waqaf issa, qed jgħid għax bidlulu l-istaff, żmien tina parir. Jekk hemm xi offerta multimiljonarja minn x'imkien ieħor, eċċetera. Hemm offerta biex ikun coach tal-Arabja Sawdita u ta' miljun fis-sena. Jien naħseb li bħala Mancini ħaseb jgħidlek jien ħanoqgħod ma' daw qed ibidlu li l-istaff u jagħmlu meta jiena għandi offerta bħal dik. Jien naħseb hekk ir-raġuna. Way forward, għax inti saqsejt way forward ukoll Antonello. Jien għalija jekk hemm coach li forsi kapaċi għajjem entużjażmu u xi ħaġa ġdida anke fuq dak li rajna s-sena l-oħra, kapaċi jkun Spalletti, m'għandix xi soft spot għal karattru tiegħu, jaqridni daqsxejn, nkun sinċer. Però ma' żmien u speċjalment fuq dak li għamel is-sena l-oħra bit-tim li kellu ta' Napoli, mhux biss rebaħ il-lig, imma l-mod kif rebħu u l-futbol spettakolari li lab. Tajjeb anka billi ta' ċans players żgħar jifjorixxu. Naħseb it would be the best bet għal-futbol Taljan, għal-nazzjonal Taljan. Pija was probably hemm xi disgwid minħabba li De Laurentiis qed jitlob 3 miljun li suppost biex jinħall minnhom Spalletti l-FA Taljan ma tix tħallashom. De Laurentiis kulħadd jaf li għandu rasu jibsa. U isma' at the end of the day dak kien id-deal. Jiena ma nidħolx f'dik tip ta' polemika. Qed tifhem jekk ħanoqogħdu naħseb imorru lura għal Antonio Conte. Tajjeb jew ma nafx. Mhux qed nara affarijiet bih fil-viċin. Naħseb li tkun take a lot of time. Għaret nitkellmu li kważi sena naqrin qasam mill-euro s-reġa. Eżatt. Ekku. Mela, min ħajidħol ġdid, tista' tgħid li qas għandu żmien biżżejjed biex jibbildja. Le. Għax għandna żewġ logħbiet, ġejġi xlogħbiet importanti għall-Italja.
ukoll. Mela, Mark, qabel xejn, parentesi żgħira, stidilna wkoll il-Napoli Club Malta biex jattendu iżda sfortunatament ma setgħu jibgħatu l-ħadd din id-darba. Nisperaw li d-darba jmiss ikollna l-okkażjoni illi narawhom. Mela, Mark, naf li inti kritiku kbir ta' De Laurentiis. Jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb illi qiegħed jiżbalja li qed iżomm niebes mat nazzjonal kif tgħid id-dil kien bejn klabb u ieħor nifhimha ma bejn klabb u nazzjonal. Jiena Naħseb li bħalek seta' naħsibha. ħanisma' tiegħek. Jiena fuq da kombinazzjoni llum fuq ir-radjo sportiva ġifiera x'nisimgħu ħafna. Kien hemm kumment li laqatni u ma kontx naf li ħan nitkellem il-lejla u qal kemm huma komplessi il-kuntratti tan-nies jiġifieri kemm plejers u kemm diriġenti li qegħdin man Napli. Kif jagħmilhom De Laurentiis, kważi jagħmilhom impossibbli li titlaq. Ġifieri. U ġo moħħi ġew xi affarijiet ġiet dil-biċċa xogħol tal-coach illi jiena da viżavi in-nazzjonal ma nafx għalfejn qed jimxi hekk għax da huwa pajjiżu l-Italja. Jiġifieri qed iħares imma lejn il-but. U barra minn hekk jiena da ma nistax nifhem oltre għax Gravina kien qal li Napoli huma x-xempju ta' kif għandu jitmexxa klabb Taljan. Ġifieri iktar u iktar qed nistaġeb biha din. U tieni ħaġa hemm morru ftit lura tal-ġimgħat nafu kemm Giuntoli dam biex ġi inħall mill-aħħar sena kuntratt mal-Juventus. Ġifieri ma rridx naqbes fuq Giuntoli. Però jiena ġifieri di ta' Napli li De Laurentiis jagħmel dawn l-affarijiet ma nux xejn kbir għax rajni ħafna drabi fi żmien li għamel ma' Napli, issa tgħid li rebaħ il-lig, veru. L-affarijiet mhux dejjem kienu daqshekk wartu sa. Però ma nix nidħol ġo l-affarijiet ġo tim tan-Napli. Li ħanejt jien fuq it-tim nazzjonali Taljan, jien naħseb li mill-coach trid issir bidla fl-istruttura mill-qiegħ għax illum se jinbidel il-persuna mhux ħadd inbidel l-istruttura u dik se tagħmel id-differenza kollha. Fis-sens, fil-verità fil-istat li qed fil-futbol l-istruttura trid tinbidel, issa jiena Spalletti bħalma qal minn għalija qal ma tantx għandi soft spot li għall-karattru tiegħu. Però qed tinżelu l-kappelli rebaħ il-lig ma' Napli wara 33 sena u rebaħ il-lig ukoll ġo Russja ma' Zenit meta nafu li ġo Russja dak iż-żmien it-timijiet ta' Moska kienu jiddominaw. Issa li nrid ngħid ukoll jekk jiġi Conte xorta nemmen li Conte kapaċi tieħ injection. Jiena li nikon smajt ukoll jisu li qatt Mancini ma niżżel il-mowt ta' Vialli jisu minn hemm li hemm forsi ħanat il-benefiċċju tad-dubju beda jumbra l-ġob, forsi kien jassoċja ħafna ma' Vialli biex kompletax xaqbad qalu għal orajn dew bidlulu l-istaff. Issa li nafu żgur li mat-tim nazzjonali Taljan dieħel flok Vialli Buffon u apparentament jekk minn sejrs barra jkun hemm anke Barzali. Jiġifieri. Fis-sens, issa jirdu jaraw għax di taqliba sħiħa. U jien għandi question mark kbira kemm ħajrna xilhom jikkwalifikaw għal Euro 2024. Għala dak dal-coach mi kwalifika se jiġri issa. Dik mistoqsija. Fatt li Volment naħseb li l-Italja jistgħu jsibuha bitfila marka kontra l-Ukrajna u l-Maċedonja qed neskludi l-Ingilterra għaliex bħalissa l-Ingliżi għandhom punti massimi, nisperaw li minn ximkien jirnexxielu jnaqqal xi punt qed nirreferi għal Malta. Li jien ħankun preżenti nista' ngħid. Eżatt. Ġo Bari. Jiġifieri. Ma fimni mal-Ukrajna mhux ħadkun faċli. U mal-Maċedonja nafu l-istorja tilfu ġo Palermo. Ġifieri llum il-ġurnata kulħadd itikloba. M'hemmx dak u dak. Rajt hemm il-names, timijiet bħal Ġermanja, Franza, Ingilterra, Spanja, Portugal. Imma nafu li ġraw anke fil-passat, timijiet kbar ma jgħaddux. Mela, illum suppost kellna nitkellmu fuq is-Serje A. Imma naraw daw il-kwistjonijiet kollha li xtaqna niddiskutu ovvjament
ma stanix wantu għan priorità daqstant nixtieq li forsi niddedika 10 minuti issa biex nitkellmu fuq il-kampjonat, fuq l-ambizzjonijiet li għandkom tliet timijiet rispettivi illi qed tirrappreżentaw tista' tgħid illum. Yes, ħanibda bik, jiena reddent biżżejjed fuq l-Inter, Gualtieri min isegwi l-videos tiegħi regolari jaf kif naħsibha, ħanibda bik, mbagħad immorru għal Karlu għal Mark fuq l-ambizzjonijiet tal-trattatun minn affarijiet intom. Jibda Chris u mbagħad Mela, inti qed tgħid l-ambizzjonijiet tat-timijiet Taljani kif ħajispiċċaw fil-klassifika qed Le, inti qed tistenna mit-tim tiegħek matul dan l-istaġun. Jiena xi nistenna mit-tim tiegħi, jiena mhux qed nistenna affarijiet kbar. U ħanajt għalfejn. Il-transfer market li sal. Nemmen li iktar ħarġu players ta' kwalità mill-li daħlu. Mela, in-Napli presso poco baqgħet l-istess. All right, kulħadd qed jgħid għax bidlet il-coach. Jiena Garcia meta kien mar-Roma ma kienx ħażin. Dan għamel ħabta jiġilet mal-Juventus ħabballik għallik. Jiġifieri issa inti titqis li dak it-tim rebaħ jekk min issa żbalja dejjem. Il-kampjonat b'16 punt fuq kulħadd. Mela Garcia, da ġifieri. Se jarmi 16 punt li bieħ ħadu l-lik fuq kulħadd. U Garcia kien beda b'xi 10 fil-fila. Tajdu lix m'għandix taqsam għax it-tim hemm qiegħed. Jiġifieri mbagħad kull miem Garcia u d-defense u l-flok kim. Mela jiena lejja daw bla ma tantx bidlu ħajtilqu pole position. Għax dat-tim irid jitlef il-fuq minn 8 lobiet biex xi ħadd jidħol ras imbras miegħu biex joħodlu l-lik. Issa, tara l-Lazio. Il-Lazio presso poco baqgħu l-istess, żiedu naħseb il-pankejna naqra ħjar, però għandhom l-inkonjita tal-Ewropa. Tittara se jagħmlu ġew it-tieni. Issa għandek l-Inter u l-Juventus li ġew it-tielet għax jien għalija il-Juventus xorta ġew it-tielet biex inkun qed nitħaddet is-sewwa. Mela, il-Juventus għandek l-ewwel 11 huma tajbin ħafna, m'hemm xejn xi tajt, ir-reserves mhux daqshekk ħsiena, però ħajlabu darba fil-ġimgħa. Li dik taf tagħmel differenza kbira u jiena nemmen li se jiċċallenġew għalik. Issa mbagħad għandek l-Inter, aħna li kif qed ngħidlek jiena nħoss li l-plejers li ġew mhumiex daqshekk ta' kwalità daqs dawk li telqu. Jiġifieri ejja ngħidu presso poco baqgħu l-istess. Ma nħoss li saret żieda. Il-Milan saħħet il-bankina, però l-Milan ma daħlix mal-ewwel erba'. Jekk ħanoddu l-punti li tnaqsu lill-Juventus. Però bil-tim li għandhom issa, sintendi se jagħtu ġlieda kbira biex ikunu mal-ewwel erba'. Jekk jiġġieldu x'għalik, iż-żmien ħajtina parir, għax il-Milan bħall-Inter bidlu ħafna u sakemm jistatiljaw ċertu plejers tittara x'sa jkunu ġew draw u tilfu. Għax da diffiċli biex taqbad u terbaħ il-lob kollu mill-ewwel. Issa, warahom xi punti u punt kien hemm ir-Roma u l-Atalanta. L-Atalanta tidher li bidlet naqra dis-sena, speċjalment fl-attakk. Għax 99% ħajoħorġu Muriel u Zapata, ġew De Ketelaere u ħadu ieħor fuq quddiem insejt ismu bħalissa. Xamakka, eżatt, Skamakka. L-istess tittara kif se jġibu ruhom. U mbagħad għandek ir-Roma. L-Roma jiena fl-opinjoni tiegħi qed tagħmel transfer market tajjeb. U r-Roma l-istess, is-sena l-oħra kellha l-Ewropa. Jiġifieri imdorrijin jilagħbu dawk id-darbtej fil-ġimgħa. Jiena inħoss hekk. Mela, Napli jiena li terġa' issir Champions. Ma narax li sa jkun hemm challenge daqshekk kbir. Il-Juventus ħadet lilha, però naħseb jiġu t-tieni, u mbagħad ġlieda kbira biex jitlu għat-tielet u r-raba' post bejn l-Inter, il-Milan, l-Atalanta, u r-Roma u dawk huma u l-Lazio. Jiena sissa fadal 15 oħra l-merkato. Jekk mhux se jsiru affarijiet kbar, naħseb hekk jiġu. Però
jekk f'daw l-aħħar 15 ħansemmi l-Inter biex ma qgħodx insemmi l-ħadd ieħor. Pereżempju llum ħarġet l-aħbar ta' Pavard. Jekk jiġi Pavard, jaf jirranġalek id-difiża. U mbagħad taf tibda tkun ferm iktar aħjar. Id-difiża kif illum tal-Inter ma nafx għandi l-question marks. Daw id-difiża tal-Inter tal-lum għadet tibbaża fuq Acerbi, fuq Darmian u fuq Bastoni. Il-goaler sissa l-ewwel ġiex lobit li lab, l-ewwel waħda għamel ġiex żbalji imma sintendi da għadu ġej mill-ajruplan tefgħu fil-ground. It-tieni logħba kellhom azzjoni waħda biss u skurjawlu. Jiġifieri ma tistax tajt il-goaler se jagħmel, però bħala riserva hemm riserva tajba naħseb Awdero jekk Sommer ma jennexxix, naħseb Awdero jkun tajjeb. Kif qed ngħidu bidlu ħafna players l-Inter, jiġifieri hemm ħafna question marks. Turam se jagħmel, Inzaghi x'għandu f'rasu, se jilgħab il-Frattesi jew se jilgħab il-Mkhitaryan. L-aħħar friendly li għadna kif labna, il-Mkhitaryan li reġa' lab l-ewwel 11. Qed jgħidu se jżommu l-Sensi issa wara li waqgħet it-transfer ta' Samardic. Sensi se jagħmel qed jgħidu u hija l-aħħar 20 minuta huwa tajjeb Sensi, ma naqbilx magħhax. Inzaghi meta komplejna fil-mixja tagħna fiċ-Champions League is-sena l-oħra, kull logħba kien ibiddel kważi tim. Jiġifieri għandu ġixtimijiet u kien kważi jalternahom ma' xulxin. Jiġifieri jekk dis-sena għall gruppi ta' Champions League il-logħba ta' qabel il-Champions League, jiena nemmen li Sensi jrid ikun mal-ewwel 11. Jekk ħajbiddel ħafna turnover, inkella dax qiegħed jagħmel imma xejn. Jafu li inġib ma nafx hekk mista jżommu l-Fabjan, imma milli jidher Fabjan ġaqgħet jissemma ma' xi timijiet oħra. Jiġifieri hemm ħafna question marks. Għandna għalija l-ikbar problema vera li Lautaro ġieli jiskurja dak l-20 gow, imma m'hemm ħadd ieħor miegħu li jiskurja 20 gow oħra. Jista' jagħti l-każ li kif qiegħed il-midfield strutturat dis-sena jasal iktar gows mill-midfielders, però il-gows li se jagħtlu mill-midfielders kapaċi jimlew dak il-gap li l-attakkanti ma jiskurjawx. Jiġifieri dawn huma kollha problemi li tista' tgħid kellna s-sena l-oħra. Min hemm jien qed ngħid li l-Inter qishom baqgħu l-istess skala ta' senilu. Sintendi dak kulħadd jaf Antonello jiena u inti nitkellmu. Flus qed jiġu investiti ftit. Da mill-flus li daħħalna s'issa jekk ma jonfqux 30-40 miljun sal-aħħar tal-kampjonato. Jiġifieri Jiena Chris però ma nitkellem xejn hawnhekk. Jiena kifet fil-video ta' nhar il-ħadd li għadda se nħalli l-merkato jgħaddi u mbagħad li għandi nistgħu se naqgħu fl-internet break. Jiġifieri illum ħanajt xejn. U mbagħad fil-waqfa nitkellmu. Għax irid jingħalaq il-merkato, ma nistax jiena llum nagħti vot fuq il-merkato tal-Inter meta fadal kważi 15 oħra. Eżatt. Lazio. Sena tkunu f'żewġ kompetizzjonijiet, Champions League. Yes. Mela, nixtieq nibda li aħna dejjem meta nara l-aħbarijiet sportivi fuq stazzjonijiet Taljani, il-Lazio dejjem ipoġġuna meta jagħmlu l-grilja jew fis-sitta jew fis-seba' post. Ma importax. Jiena qatt ma nagħti kasom dawk l-affarijiet. Tajjeb, naħseb ħadd is-sena l-oħra ma poġġa lil Lazio li jistgħu jiġu fit-tieni post wara n-Napoli. Tajjeb, naħseb ħadd ma basara. All right? U f'season li mhux ċajta, meta kellna l-aqwa forward tagħna 3 kwarti tal-istaġun barra, ngħid għal-Ciro Immobile, li tilef iktar minn nofs staġun barra u ma kienx hemm riserv ideali tiegħu. Il-ġenjalità ta' Sarri kienet li s-soda d-difiża, all right, is-sena l-oħra speċjalment bil-miġja ta' Romagnoli u Casale, goalkeeper b'saħħtu u tim li jaħdem magna, literalment, u vvinta lil Felipe Anderson center forward meta Immobile kien nies. X'ħajġri din is-sena? Din is-sena għalkemm kif għadna fil-bidu tal-programm Milinkovic Savic. Tajjeb, sissa ġew akkwistati 5 players li issa kapaċi jtawlu
jena użaw il-kelma, itawlu il-pankina bi players tal-livell aħjar. Waħda mill-problemi li kien hemm tal-Lazio għalfejn anka fit-tazzi Ewropej fallew is-sena l-oħra kienet li meta ġie biex jilgħab is-second team tiegħu dawn ma kinux high performers u batejna ħafna. Imma naħseb l-akkwisti ta' Kamada, il-Ġappuniż, ta' Isaksen, winger li huwa ferm interessanti u bħal Kamada kienet jiġi nfittex mill-Milan fost l-oħrajn. Tajjeb, l-akkwist ta' Rovella, l-akkwist ta' Pellegrini u Castellanos fuq quddiem naħseb li t-tim qed jiġi msaħħaħ u qed jiġi msaħħaħ b'mod intelligenti għax l-età average ta' daw il-players kollha li semmejna li ġew akkwistati hija ta' 24 sena. Ġifieri inti qed tinvesti wkoll fil-futur. Ma ninsewx ħaġa oħra kif qal tajjeb Chris. Il-merkato ma jalaqx illum għax qed nitkellmu hawn. Il-merkato baqalu ġimagħtejn oħra. U ninsab ċert li Lazio għadhom għaddejjin f'taħdidiet oħrajn kemm f'xiri u kemm f'beħ qed jissemma post l-oħrajn li huwa viċin ħafna li suppost mal-Lejlanda tiġi konkluża bħala reserve goalkeeper, insomma reserve. Jew goalkeeper ieħor, Hugo Lloris tat-Tottenham li żgur ħajġib esperjenza f'dik li hija Champions League. Qed jissemma wkoll bħala plejer ta' esperjenza biex ikun backup Leonardo Bonucci ta' Juventus, tajjeb, u neqpa' ngħid u jalla jkolli raġun sakemm niġu mbagħad għall-programm li jmiss li jiġi akkwistat midfielder ieħor ukoll. U sissa l-iktar midfielder li qed jissemma f'dan il-qasam huwa Guendouzi ta' Marseille, ex-player ta' Arsenal ukoll. Fejn naħseb li jiġu Lazio? Jiena mhux ħansemmi fejn ħajġu l-ewwel, it-tien, it-tielet. Ovvjament, nittama li dejjem niġu mal-ewwel erba' dik tagħmel differenza kbira. Tajjeb, u naħseb li kapaċi iva. Anke din is-sena jkollna staġun tajjeb u niċċallenġaw biex niġu mal-ewwel erba' u plasset. Mhux qed nimmaġina li ħanerfu Champions League jew nitilgħu final Champions League. Imma li jkollna grupp tajjeb ħafna u forsi noħorġu minnu nikkwalifikaw, naħseb tkun swiet ħafna lit-tim ta' Lazio. Finalment mar Juventus sena se tkunu bla tazzi imma għalkemm nemmen li għandkom tim tajjeb u fil-fatt ukoll ġarajna xi kummenti fosthom Italja, jiena tant question mark fuq kemm Allegri huwa l-coach ideali. Ifhimni, dik hija l-ikbar domanda. Sissa fil-friendlies mill-ftit li segwejta x-friendlies jien ma narahomx, jien nibda nara mill-ewwel logħba tal-lig sa l-aħħar logħba tal-lig. Imma naqra ħafna kienu b'mod offensiv aħjar il-Juventus. Issa lill-Juventus m'hemmx likwidità, ġifieri m'hemmx flus biex jixxu players stat ta' fatt, ġifieri qed ibiegħu ħafna jew iselfu ħafna u dan qed sar biex iżommu speċjalment il-Chiesa u Vlahovic għakemm dejjem għaddejja s-saga tal-bdi ma' Lukaku. Il-fatt li t-tim ftit inbidel dik tista' tgħin matul il-kors tal-istaġun, tgħid li xiġifieri. Għax is-sena l-oħra bħala punti Juventus ġew it-tielet u jiena nemmen li ma kienx hemm dik il-biċċa xogħol tal-penalità li kisrithom mentalment kienu jkunu aħjar. Jiġifieri issa sta l-players ħanaraw kemm jingħaqdu wara Allegri u hemm iċ-ċans li jitrenjaw b'mod tajjeb matul il-ġimgħa, ftit se jkunu l-ġimgħat li jkun hemm ġiex logħbiet fil-ġimgħa, ġifieri meta jkun hemm il-Koppa Italja u meta jkun hemm il-logħb tal-lig matul il-ġimgħa li jkun hemm xi erba' ġimgħat jew ħamsa. Waħda biss issa. Waħda hemm. Waħda li ħatkun fl-aħħar ġimgħa ta' Settembru. Għalhekk, jiġifieri m'hemm skużi, jiena li nista' ngħid u li sa 15 oħra bħalhom 15 jispiċċa l-merkato. Kollox jista' jiġri għax nemmen il-Juventus xi plejer iġibu ieħor, nemmen li jbieħu xi ħadd imma xi plejer iġibu ieħor. Qed jissemma ħafna Berardi mal-Juventus biex jilgħab bis-sistema ta' 3-4-3.
u jrid jaddatta l-Chiesa. Jiena ma tantx nemmen li ġej Lukaku, jiġifieri. Pjuttost ngħidlek ma jitlaqx Chad Bacon u Milik, għax kienet jissemma mal-Milan u Milik qed jissemma mar-Roma. Ġi ma nodix bi kbira u jagħtu spazju lil Kajo Jorge li għadu jirritorna minn injury, ġi met neskludi xejn fuq għadi u anke qed jissemmaw jistgħu jitilqu Miretti b'self Nicolussi, Caviglia u McKennie der li ħajżommuh. Ġifieri, fuq McKennie mhux plejer ħażin, il-karattru tiegħu jbeżżani, però forsi dis-sena l-fatt li hemm Timothy Weah li huwa Amerikan bħalu, forsi jista' jgħinu jisset jaħjar. Rigward il-goalkeepers, jekk Paxesni u Perin u anka rajt il-Pensolju bellaħni fil-ftit ħin li rajt fil-friendlies. Ma konx naħsbu li huwa hekk. Jiġifieri mis-settur tal-goalkeepers m'għandix ixxu. Fuq id-difiża mingħajr Bonucci nemmen il-Juventus ma mnulux għal xejn li tefa' out of squad. Fimni naħseb il-karriera ta' Bonucci l-intop inqala fl-2017 u l-lum naħseb ġiet ix-xoqqaf mhux ta' biex idabrulu rasu għax apparentement kienu diġà fżaħ biex huwa jagħmlulu l-passarella u bħal mamlu l-Kellini ħalli idabbar rasu bil-kwiet imma u ħaseb li jitla' Allegri u Arral u ġifieri id-difiża din Hussein l-Olandiż qed jissejjaħ huwa delib ġdid, question mark, jiġifieri kbira, ħadu l-Facundo Gonzalez li ħajġi misluf, jiġifieri il-Juventus hija kaxxa magħluqa, ma nemminx ħajkun staġun daqstant faċli, imma ħafna Taljani qegħdin jgħidu li huma appari passu tan-Napli. In-Napli qegħdin tarġa' fuq il-Juventus għax għandhom il-Osimhen. Jien għandi question mark dik fuqha. Ġifieri, u issa jekk it-tim innexxu qed wara Allegri, hemmhekk hemm ċans iwa li l-mekkaniżmu jitħaddem aħjar. Għax il-players diġà jafu xulxin, mhux hemm tibdil kbir kif għandhom il-Milan, eżempju, għax il-Milan hija question mark. Jew l-Atalanta għandhom tibdil kbir ukoll. Jiena nara l-Juventus u nittamax finanzjarjament ma nimmaġina staġun ieħor, speċjalment il-Champions League tal-2024-25 ħatkun format ta' Super League. By the way, jiena demet ma naqbilx ma' Super League, ġifieri tkun ċara. Imma jkun hemm iktar introjtu, iktar lob, ġifieri nittama jagħmlu mal-ewwel. Issa jekk jiġi onur meħba bieħu, issa ormai idna sentej bla tazzi u din hija t-tielet sena bla lik tgħidu li jiġi monotonu ma xorta kulħadd ikun jixtieq li t-tim tiegħu jirbaħu. Mela, Karl, verament għandna ftit ħin. Lazio Club Malta, kuntom tippjanaw għal-futur. Club News ta' ma qabel ma nagħlqu. Antonello. Kemm nixtieq nirrispondi waħda żgħira għandek kumment. Li di ħafna nies qiegħda f'moħħhom. Hemm kumment li Skriniar li ma labx is-sena l-oħra. Skriniar is-sena l-oħra lab 21 logħba fil-lig. Lab 8 fiċ-Champions League u lab waħda fil-Koppa Talja u lab waħda is-Superkoppa Taljana. Għax qed jgħidu li d-difiża baqgħet l-istess, Skriniar ma lab. Kulħadd jinsa għandikum. Skriniar sa wara l-World Cup kien titolari bil-gruppi ta' Champions League kollox. Ħalluna milli ngħidu għax il-Skriniar missa nħossuh ma sejniex għax Darmian u Acerbi kellhom it-tieni parti tal-istaġun tajjeb ħafna. Issa dis-sena għalhekk jiena qed ngħid li l-Inter fid-difiża għamlet pass lura għax inti flok Skriniar ma ġaħat għadu. Fadal 15, issa mbagħad naraw kemm imbagħad ma jiġi ħadd Darmian u Acerbi jifilħu jilagħbu season sħiħ. Kemm ngħid naqra aħbar żgħira, Zaniolo ingħaqad mal-Aston Villa b'mod uffiċjali. Tajjeb wis, Karl. Mela, malaj, ħanalqu bil-kbir.
Lazio Supporters Club Malta huwa klabb attiv ħafna kif taf. Inti Antonello, dejjem naraw x'ħan ivvintaw dejjem x'ħan uħolqu għall-partitarji lazzjali ġewwa Malta. L-ewwel event li għandna huwa bħala ġimgħa 25 ta' Awwissu fejn ħajkonna magħna lil Federico Marchetti l-lum goalkeeper ta' Hamrun Spartans u huwa ex goalkeeper ta' Lazio wkoll għal ħafna staġuni li magħna wkoll rebaħ tazza storika li hija il-final tal-Koppa Italja li erbaħna kontra Roma fis-sena 2013. Apparti dik l-attività għandna wkoll attività importanti ħafna u interessanti ħafna fit-8 ta' Settembru fejn ħatiġi exhibition ħanġibuha minn Ruma u ħajjiġu ħafna delegati, ex-coaches, ex-players ukoll tal-Lazio ta' dak is-snin tal-1973-74 meta ħadna l-lig għall-ewwel darba għax din is-sena nagħlqu l-100 sena ta' Tommaso Maestrelli li kien il-coach dak iż-żmien ġej exhibition hawnhekk ġejjin ħafna mistiedna mill-klabb tal-Lazio ħajkun opportunità għas-supporters tagħna Lazzjali biex jiltaqgħu ma' dawn id-dirigenti, ma' dawn l-ex-players, ma' dawn l-ex-coaches tajjeb u nsiru nafu naqra aktar il-xulxin mill-viċin u nieħdu pjaċir flimkien. Xi ex-player partikolari li se jkun jgħat jiġri f'dal-ġranet? Apparti Marchetti u ħajkun hemm ukoll Luciano Zawri għal dik l-attività ta' Marchetti li huwa coach ta' Hamrun Spartans, żewġ ex-players ta' Lazio. Għal dakinhar tal-8 September diġà għandna konferma li ġej Giancarlo Oddi, ex-player, ex-captain ta' 1973 u 74 u ex-coach ta' Lazio ukoll. U qegħdin f'taħdidiet iva li jiġi ħaddieħor imma hija sorpriża u jista' jkun hemm personaġġ ieħor ukoll imma ħanieqaf hawnhekk, ma nistax insemmi. Antonello, nista' neħnaq kumment żgħir, please. Hemm xi ħadd fiċ-ċett qed jgħid għax il-Juventus anke li kieku ġew it-tielet għalaw mill-barra, fimni. Di kienet maħduma perfettament biex jiġu eliminati il-Juventus il-barra minix ħanqod nidħol fil-mert u għax ġej. Diġà tkellimna fuqha kemm il-darba. Jiena għalija dak huwa passat magħluq. Ġifieri naħseb it-timijiet għandhom joqogħdu naqra attenti il-Juventus mhux qegħdin fl-Ewropa, daqshekk għannejt. Mela, grazzi, l-ewwel grazzi lil-Karl. Irridu nagħlqu Chris. Għax statement jiena għalija bir-rispett kollu bażwi, x'iridu joqogħdu attenti għax m'hemmx il-Juventus. Il-Juventus il-UEFA tifatkom il-barra. Għax di l-ħaġa li bil-forz hemm komplott kontra l-Juventus ma nistax nifhimha bir-rispett. Ma mhux ċefer inqabbad il-Gravejna fuq mhux ċefer inqabbad il-Gravejna fuq il-Gravejna tawkom il-patteġġament għax laqqas tafu tax naħseb jiena xi kultant ma nistax nifhem. Il-liġi, jekk m'hemmx liġi kif tista' tiġġudika? Wieġibni di. M'hemmx liġi, kieku fuq xi xweħiltu. Plus Valenza taf x'inhuma capital gains inti? U mela ma nafx x'inhuma. Intom tidu tajdu bil-fors li ma ħadtux vantaġġ minna s-sitwazzjoni. Min ma setax jixxi, ma xtarax. U intom xtrajtu il-Chiesa, l-Vlahovic, dawk huma l-plusvalenzi. Il-kep imma għamlu għomma tim wieħed, għamlu għomma naħħom infushom il-Juventus. Mela hemm xi persuni xtru jibirlilu nnifsu. Fil-market. Inti l-plusvalenzi saru għax intom beħħejtuhom. Beħħejnihom. Il-plejers, mux fuq plejers qed ngħidu. Xkulħadd tagħmilha għamiltu għandhom fl-2008 ta'. Ġifieri mhux il-Juventus biss qed nitkellmu hawnhekk ta'. Għamlu għal-Milan ukoll ħalli ma jaħsbux kienu waħlu multa. Ma nistax nifhem jiena għalfejn intom qegħdin tgħidu għax. Ħankun qed jekk kollox għamlu għal-Kiev, ara mal-Kiev wara snienu ma xtim żejr. Ukoll. Ġifieri ma nafx sax nifhem, inti immaġina ġo pajjiż titfa' xi ħadd il-ħabs meta m'hemmx liġi. Kissir ikollok, nista' nassigurak. M'hemmx liġi laqqas kif qed tgħid inti. Le, żgur li m'hemmx. Dittatorjat hemm, ċeferinijiet hemm mingħajr m'għandu kurrikulum vitae li jkun President tal-UEFA. Dittatorjat hemm hu. Jekk ma naqbilx miegħek inkisser. Kurrikulum vitae xi għandha x'taqsam. Da jkun hemm tista' toħroġ inti għall-President b'elezzjoni tela.
Fimni, mbagħad l-elezzjonijiet taf kif ikunu ħafna drabi. Ma kif Anzi ikunu? niftakru il-World Cup Elezzjoni darba minnhom kif tilfu għall-Ingliżi. ħanajdlek. Jiena mhux qed ngħidlek. Skapitu tal-Ġermanja. Jiena mhux qed ngħidlek li l-UEFA hija l-aqwa assoċjazzjoni li hawn fid-dinja ta' għax kulħadd jaf xi ħniċem. Assolutament m'hemmx demokrazija. Però tridu toħorġu il-Juventini, issa tifhimniex ħażin. Tridu toħorġu minn dik il-boċċa li għandkom sejħilha li trid. Li intom martiri li dejjem kulħadd kontrikom, ma nistax nifhimha jien. Di ta' kulħadd kontrina ma tantx ngħidha wisq. Għax dik anke intom tgħiduha, jiġifieri, imma Jien lejl qatt ma smajta ngħidha żgur. jiena lilek personali ma nafikx imma ħafna interisti sa'5 Maġġo kienu jgħidu li hemm il-kumplott. Meta naħseb l-Inter dak eżempju dak il-iktar fuq waħedhom. Ismani, il-kumplott huwa ta' 5 Maġġo mit-timijiet li pruvaw jagħtu l-lejk lil Juventus. Jiena qatt li kien hemm. Ma rridux ninsew ukoll illi jista' jkun li kien hemm xi episodji arbitrali u ħanejdu verament irridu nifqossa. Voldiri, biss ma rridux ninsew ħaġa. Fl-aħħar 5 lobiet l-Inter kull ma ħadu 7 punti ta' dak il-kampjonat. Tilfu logħba fil-ferma tiegħi deċiżiva kontra l-Atalanta f'San Siro illi kien kontrabħet ma kienx tkun hemm ma jilabu Jien taf xnejt. Il-penalti. Iva li ma nsejtix dik, imma kieku l-Inter dik il-logħba mal-Atalanta, la kien ikollna bżonn il-penalti tal-Chievo, la kien ikun hemm bżonn jinsfurma bil-pressa biex jilabu u jintfu kontra Lazio li kienet tqatt lilha konsremu tat-tazza UEFA, jiġifieri irridu ngħidu tal-istadju. U tifhimniex qed nitkellmu ta' ġiex supporters. Għax intom tajdu li l-istituzzjonijiet dejjem kontrikom. Intom l-uniku klabb fl-Italja li s-sindku tagħkom l-ar ta' 99 sena u bnejtu l-ground. Aħna l-Inter ħanajt fuqna. Mhux l-uniku tim tal-lum. Nikbu. Għall-Inter hemm il-Milan, Chris. Se jkollna nagħmlu. Però ġan sejta tuan. Se jkollna nagħmlu. Grazzi lil Chris, lil Karl, grazzi lil Roberto li kien ma Grazzi lilek Antonella. Grazzi lil Mark li daħal bħala super sab fil-lejla. U nittumedu għal-tomta fejħalla Roberto. Grazzi wkoll l-sponsor tagħna li huma Wisdom, il-Katalan, Gamebreaker u Your Beauty Essence, biex kun tistgħu s-servizzi tagħhom għaliex indirettament ukoll tkunu qed intejnu li l-kamra sportiva tkompli tikber. Dan il-programm jekk mhux il-lejla saqada wara nofsinhar ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna, daqstant inħeġġiġkom biex tidħlu hemm. Tafsu dik is-subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut li qegħdin noħorġu. Il-programm li jmiss ser ikun għada fis-sitta meta Lorjana Brinkat tidħol u tina ftit ukoll rendi kont ta' xi programmi ser ikollna matul il-ġimgħa d-dieħla. Il-ġimgħa d-dieħla tajb ngħidu wkoll illi taw risposta mhux se jibqa' jibda fid-9 imma jibda fit-8:30. Botta u risposta mill-ġimgħa d-dieħla mit-8:30 sa l-10. Il-tema ħatkun l-Elizabeth Emicherlik, nitkellmu naħu wkoll fuq il-futbol lokali bis-sanna ġimgħa mimlija daqs bajda. Fuq hekk ukoll inħalli fidej Lorjana biex għada ittinkum naqa' rendi kont ta' x'inhu ġej bħala programmi tal-Kamra Sportiva fis-7 tim li ġejjin. Sakemm nerġgħu niltaqgħu, jien Antonello Bello ma tfadali xejn ngħidilkom li grazzi tal-li segwejtuna il-lejl it-tajjeb u ħudu ħsieb. Botta u risposta ġim wassal lilkom bl-isbaħ xewqat ta' Beauty Wisdom, il-Katalan, Gamebreaker u Your Beauty Essence.